One News huwa infurmat li l-Ordni Karmelitana f'Malta ddeċidiet li żżomm 3 komunitajiet dawk tas-Santwarju Bażilika tal-Belt kif ukoll il-parroċċi tal-Fgura u ta' Santa Venera. Din id-deċiżjoni tikkonferma dak li kien tħabbar f'Ottubru li għadda meta l-Ordni kienet qed tevalwa l-possibilità li tnaqqas il-preżenza tagħha fil-parroċċi dan minħabba nuqqas ta' patrijiet Karmelitani f'Malta biex issa l-patrijiet se jinġabru fi 3 kunventi u mhux se jibqgħu mifruxa f'6. F'intervista li kienet saret f'Ottubru, il-Pirjol Provinċjal tal-Karmelitani Patri Joseph Saliba kien ikkonferma ma' One News li kienu bdew id-diskussjonijiet dwar dan. Il-Pirjol kien stqarr li jixtiequ jgħixu l-ħajja komunitarja tagħhom b'impenn u responsabbiltà magħhom infushom lejn xulxin u anke lejn il-Knisja. Spjega li huwa impossibbli li tagħmel dan kollu bi ftit nies, allura nħass il-bżonn li nqasmu fi 3 komunitajiet li jkunu b'saħħithom u jagħtu servizz aħjar lill-Knisja f'Malta. Il-preżenza tal-ewwel Karmelitani f'Malta tmur lura s-sena 1418 u matul is-snin il-komunità Karmelitana imxiet ukoll madwar il-pajjiż.